Zero Waste Malta, l-lum ħanaraw naqra kif nistgħu nagħżlu anke meta mmorru għand pharmacist, alright, fuq supplements forsi jew anke ħwienet li jbiegħu supplements, u anke forsi jista' jkun mediċina li dejjem tagħżlu wkoll li dak li huwa favur l-ambjent u tgħidu li kif. Mela, hawnhekk għandna żewġ ditti differenti ta' calcium supplements, għandna l-osteocare u għandna l-idios. Għandna l-idios li huwa forma ta' bot tal-plastik u għandna l-osteocare forma ta' blister. Alright, li mamula mill-aluminju, foil u mill-plastik imħaltin fl-imkien issa. Tgħidu li x differenza hemm tipo x'ħan għamel effett tal-ambjent. Bażikament din jekk tintuża l-blister peress li hija taħlita ta' aluminju ma' plastik di ħadd mur fil-borża sew da jiġifieri ħadd mur fil-landfill ta' Malta. U dat tip ta' bogħod ħajmur fil-recycling għax huwa plastik biss. Ġifiri, u ovvjament il-packaging ta' tnejn li huma ħajmur ġo recycling għax huma kartun. Imma di xorta tispiċċa fil-landfill. Mela importanti li tmorru għal għażla fejn ikolkom bottijiet tal-plastik u packaging li jista' jiġi riċiklat. Grazzi.